Waqt l-estimi finanzjarji għall-Ministeru għall-Infrastruttura, Trasport u l-Proġetti Kapitali, il-Ministru Ian Borg qal li trasport pubbliku b'xejn u żieda flotja għal dawk li jinvestu f'vetturi li jniżġu inqas huma miżuri ambjentali iżda anke intiżi biex iħallu iżjed flus fil-bwiet tan-nies. Fil-Parlament il-Ministru Borg fakkar li l-miżura tal-budget tat trasport pubbliku b'xejn tagħmel lil Malta it-tieni pajjiż fl-Unjoni Ewropea li se japplika din il-miżura. Dr. Borg fakkar li l-Oppożizzjoni li llum tikkritika l-Gvern fuq il-budget kienet tħalli diżastru fit-trasport pubbliku. U ddaħħu lill-Ewropa bihom. Bis-Sindku ta' Londra llum Prim Ministru jiddiħaq bina li batilna l-bandi buses. Jeħlu ġo ta' Sliema, jeħlu ġo Birkirkara, jikkaxkru kull koxxa li kien hawn fit-toroq tal-pajjiż. Waqt l-estimi tal-budget marbuta ma' dan il-Ministeru tkellem ukoll il-Whip tal-Gvern Glenn Bedingfield li spjega li b'kollox f'dan il-budget sar investiment ta' 25 miljun euro fil-Kottonera fatt ta' proġetti kapitali. Fost l-oħrajn semma ir-restawr fuq il-Bastjun u l-Bib ta' San Ġwan li jifforma parti mill-linji tal-Kottonera f'Bormla. Qed ikompli jiżdied l-investiment kapitali fil-Kottonera fatt ta' proġetti illi se jkunu qegħdin isiru li bdew fis-sena illi għaddiet u qed jkomplu matul din is-sena. Fid-diskussjoni tkellmu wkoll id-deputati Laburisti Silvio Parnis u Entnia Ġus Deċelis. B'tal-ewwel iffaħħar uħud mill-akbar proġetti li qatt saru f'pajjiżna, primarjament il-Junction tal-Marsa u l-Mini ta' Santa Luċija. Filwaqt li Ġus Deċelis qal li dan il-budget jaħseb ukoll biex ikompli isir restawr u riġenerazzjoni ta' assi kulturali u nazzjonali b'mod partikolari fl-inħawi tal-Port il-Kbir. Mis-sena 2019 saru madwar 709 toroq bdilna wix pajjiżna u daw kollha saru mill-fondi ħafna minnhom f'maġġoranza kbira mill-fondi tal-Gvern. Se jkun hemm diversi proġetti oħrajn li kif tħabbar f'dan il-budget tagħna biex iktar żoni pubbliċi jingħataw facelift, jingħataw riġenerazzjoni u jerġgħu jingħataw lill poplu Malti aħjar mill-li sibnihom.